Taħsbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik lanqas idea, dik tgħix kemm tħobb tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik flok tfarfar l-amara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gedduma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Da xħalli li għaw illum, ħannaraw. U da ma jafx li ma nux pjaċir naħdem, jien naqra xi ktieb nieħu gost. Rosco u l-Piżella. Darba waħda, sitt Rosco digdi, iddu b'baċkora Piżelli. Rosco kien ferħan ħafna, għax kien iħobbhom immens. Għalhekk malli sittu daħlithom fil-kamra ta' ġewwa mar jiġri warajha biex ommu jimbaħ biex forsi jiddobba xi Piżella. Iżda Didi kellha x'tagħmel u kienet maġla. Allura ħallit li xkora hemm u telqet il-barra. Rosco ma ħax gost għax hu rid jiekol Piżella. Din kif telqet u lanqas tatni waħda, ħaseb Rosco. Naf x'nagħmel, inġib waħda jien. U hekk għamel, mar fejn l-xkora u prova jilħaq fuq. Iżda kien żgħir wisq, allura mar fil-kantuniera tal-ixkora u qal: toqba nagħmel, hekk żgur insib Piżella. U hekk għamel, beda jgerrem u jgerrem u jgerrem, sakemm f'daqqa waħda, pup, weqet Piżella. Pup, waqgħet Piżella oħra u Rosco jiġri warahom ħajjiekol. Pup, Piżella oħra u baqgħu sejrin hekk sakemm żaq Rosco imtliet. Għalhekk iddeċieda li biżżejjed u mar sabiex jagħlaq l-ixkora. Imma kellu problema oħra. Issa kif se jagħlaq l-ixkora? Naf x'nagħmel għal Rosco. Meta tqatta' xi ħaġa sitti tuża t-tejp biex terġa' twaħħalha. U hekk għamel, ġera ġirja sa fejn sittu żomm it-tejp u prova jagħlaq l-ixkora. Iżda t-tejp ma kienx b'saħħtu biżżejjed u dan mill-ewwel tqatta' pup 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 il-Piżelli baqgħu niżlin. Sitti tuża l-kollha biex twaħħal l-affarijiet flimkien. Arani sejjer u Rosco mar ġab il-kollha. Iżda xorta ma rnexxilux jagħlaq it-toqba u l-Piżelli baqgħu niżlin. Pup pup pup. Nista' nagħlaq l-ixkora bil-ħabel u ħarab jiġri għall-ħabel biex jagħlaq l-ixkora. Imma hu jipprova jagħlaqha, iżjed waqgħu Piżelli. Rosco kien mifxul u ma kienx jaf se jaqbad jagħmel. Imma waqt li kien qed jaħseb, il-Piżelli baqgħu niżlin u niżlin u niżlin. Ma setax ilaħħaqu l-Piżelli tal-ixkora spiċċaw ma' kull kantuniera tal-kamra. Il-lami issa se nagħmel, beda jinkwieta Rosco. Jaqbilli mmur x'imkien ieħor qabel ma tiġi sitti. Ħaseb Rosco u ju jara l-art mimlija Piżelli tondi u ħodor. Iżda kien tard wisq. Dak il-ħin stess infetaħ il-bieb. Rosco! Imniefaħ minn ġej li malma tas-sefturi jarani sejra lem.